Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 esquarta filgħaxija dejjem fuq One. Il-Maġistrati Farrugia ċaħat talba ta' Jason Azzopardi biex jixħed f'inkjesta fosthom lill-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri u martu fuq allegazzjonijiet li għamel Azzopardi dwar tixħim fil-ħruġ ta' irmiġġi fil-port tal-Imġar Għawdex. Dawn l-allegazzjonijiet li Jason Azzopardi jgħid dejjem li qalulu bihom kienu ġew miċħuta kategorikament mill-Ministru Camilleri u f'dikrit li ta' il-Maġistrat qal li ma jistax jilqa' talba l-inkjesta. Il-Maġistrat spjega kif m'għandux ġurisdizzjoni fuq dak li Jason Azzopardi qed jallega li sar f'Għawdex peress li talab b'mod speċifiku il-ftuħ ta' inkjesta quddiem il-qorti tal-Maġistrati f'Malta. Din it-talba biex jixħed lill Ministru Camilleri u martu kien għamilha f'Diċembru kif bdew il-festi tal-miliet. Talba oħra ta' Jason Azzopardi biex jixħed lill Ministru Camilleri f'inkjesta u li ġiet miċħuda din id-darba mill-Maġistrat Antwana Ġus Bonnici titratta fuq il-proġett tal-pixxina ta' Għawdex. Hawn ukoll il-Maġistrat ċaħat it-talba. Il-ġimgħa l-oħra l-qorti ċaħdet talba oħra ta' Jason Azzopardi biex jixħed f'inkjesta lill-kap eżekuttiv tal-Awtorità għall-Artijiet Robert Vella. F'dik id-deċiżjoni tal-qorti ntqal li ma hemmx provi li tressqu minn Azzopardi li jissodisfaw il-kriterji li titfa' lil Vella f'inkjesta. Fuq Facebook imbagħad Jason Azzopardi ma jitkellem fuq is-sistema preżenti ta' inkjesta u saħaq li ma kellux garanzija li kull talba l-inkjesta kienet se tiġi milquha. Għal il-grad tal-provi huwa għoli fi kliem ieħor sostna li fil-każ tal-kap eżekuttiv tal-Awtorità għall-Artijiet ma kellux provi iżda xorta ma l-qorti u rrid jitfgħu f'inkjesta. Ammissjoni oħra minn Jason Azzopardi li juri li ma kellux provi imma rrid jitfa' in-nies f'inkjesta. Dan wara li fl-aħħar jiem irtira allegazzjonijiet fil-konfront tas-Segretarju tal-Kabinett Ryan Spanjol u ammetta li huwa giddib. Jason Azzopardi wkoll tilef libel meta allega li d-deputat Laburista Carmelo Bela kien involut f'hold-up fejn fil-qorti ħareġ li Azzopardi mala fama lil Bela bħalma kien għamel ukoll fil-konfront ta' Owen Bonnici. Fil-konfront tal-Ministru Bonnici Jason Azzopardi kellu jirtira diskors li qal fuqu li huwa kriminal u giddib.